Ġie ffirmat Memorandum of Understanding bejn il-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar u l-Università ta' Malta blan li dan wassal għal aktar tisħiħ u konsolidament tal-liġijiet li jirregolaw il-kostruzzjoni f'Malta. Dan il-ftehim se jistabbilixxi sforz kollaborattiv bejn il-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar u l-Fakultà tal-Liġi fl-Università ta' Malta biex ikun hemm ħidma aktar mill-qrib bejn iż-żewġ naħat fuq kwistjonijiet li għandhom x'jaqsmu mar-regolamentazzjoni tal-industrija tal-kostruzzjoni. Il-Fakultà tal-Liġi se tkun qed tqabbad studenti li bħalissa qed jagħmlu studju fil-livell ta' masters fil-kors tal-liġi biex taħt is-supervizjoni tal-letturi tagħhom jidentifikaw il-liġijiet kollha li b'xi mod jew ieħor għandhom rabta mal-awtorità tal-bini u l-kostruzzjoni u jaraw jekk il-liġijiet li jolqtu l-materji tal-awtorità humiex kompatibbli ma' liġijiet ġenerali oħra eżistenti, pal kodiċi tal-liġijiet tal-Pulizija, il-Kodiċi Ċivili u l-Kodiċi Kriminali. Fejn jinstab li hemm nuqqas ta' kompatibilità, il-Fakultà tal-Liġi se tressaq suġġerimenti dwar it-tibdil li jkun meħtieġ biex il-liġijiet ikunu jirriflettu aktar ir-realtajiet tal-lum. Il-ftehim ġie ffirmat mas-Segretarju Permanenti tal-Ministeru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Carlos Tabone, Rettur tal-Università ta' Malta l-Professur Alfred J. Vella u d-Dekan tal-Fakultà tal-Liġi Dr. Ivan Mifsud. L-iffirmar kien ippresedut mill-Ministru għax-Xogħlijiet Pubbliċi u l-Ippjanar Stefan Zinzo Azzopardi u l-Ministru għall-Edukazzjoni l-Isport iż-Żgħażagħ u r-Riċerka u l-Innovazzjoni Clifton Grima. Il-Ministru Zinzo Azzopardi qal li permezz ta' dan il-ftehim mhux biss se jkun qed jiżidu l-għarfien legali neċessarju f'dan is-settur li tasservi wkoll bħala opportunità biex il-professjonisti ta' għada jitħejjew għar-realtajiet tal-industrija tal-kostruzzjoni. Minħat tiegħu il-Ministru Grima tkellem dwar l-importanza li studenti li jkunu għaddejjin fil-perkors tal-istudju tagħhom ikollhom prattika apparti l-għarfien akkademiku.